Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo żvela li fis-sentejn qabel l-elezzjoni ġenerali ingħataw wedit ta' assistenza lil klabs ferm akbar milli kienu allokati flus fil-budgets ta' snin 2012 u 2013. F'dawn is-sentejn infatti ġew mwiegħda aktar minn 3 miljun u 400,000 euro. Ma kien hemm ebda kontroll fuq is-sara tal-ħaddiema jew min verament kienet jirrapporta x-xogħol fis-sentejn ta' qabel l-elezzjoni ġenerali, b'riżultat li ntefqu l fuq minn 2 miljun u 300,000 euro fis-sena. Dawn is-salarji jinkludu n-nefqa fuq l-ammont ta' nies li ġew ingaġġati jew sekondati, uħud minnhom b'salarji fenomenali. Iż-żieda fis-salarji kienet ta' 1,262,000 fis-sena u din hija żieda biss. Fuq l-iskema tat-turiżmu sportiv għalkemm il-budget għas-sentejn tal-elezzjoni kien 600,000 euro, ġew mwiegħda aktar minn 7,065,000 euro. Ta' min jgħid ukoll li ma nġabrux madwar 740,000 euro far-retrati ta' flus li kellhom jitħallsu. Is-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo ħabbar li l-flus li kellha l-KMS fil-banek bħala riserva fl-aħħar tal-2011 kienu jammontaw għal 3 miljun u 600,000 euro. Minħabba l-wedit ta' qabel l-elezzjoni, il-KMS spiċċat għandha 1,200,000 euro biss fil-bank. Dan ifisser li kien hemm nefqa sfrenata qabel l-elezzjoni ta' 2 miljun u 400,000 euro. Fejn jidħol marketing l-ispiża telet minn 9,000 euro għal 138,000 euro. Ir-renumerazzjoni lill-awdituri minn 99,000 euro tela tal-234 miljun fis-sena. Il-polos tal-assigurazzjoni telaw minn 124,000 euro fis-sena għal 465,000 fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari ħabbar li jekk jibqa' ma jsir xejn sal-aħħar ta' din is-sena il-Kunsill Malti għall-Isport se jkun fallut, jispiċċa mingħajr flus il-bank u bdejn ta' 800,000 euro. Il-laqgħa fil-kumpless sportiv tal-Kottonera kienet l-ewwel minn sensiela ta' laqgħat gvern li jisma'. Din hija t-tieni sensiela bit-tema Viċin tiegħek.